ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fi frar li għadda l-qatt naqas bi kważi 90% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. ċifri provduti mill-Aġenzija Jobs Plus juru li fi frar il-qatt naqas 176 ruħ minn fuq l-ewwel u t-tieni parti tar-reġistru tal-qatt biex sal-aħħar tax-xahar kien hemm anqas minn 1900 ruħ fuq il-kotba tal-qatt. L-NSO qal li l-qatt naqas fil-kategoriji kollha bl-akbar tnaqqis kien irreġistrat fost il-persuni li kien ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal aktar minn sena. Joħroġ ukoll li l-qatt naqas kemm fost l-irġiel kif ukoll fost in-nisa. Il-qatt fost l-irġiel niżel għal ftit anqas minn 1300 waqt li l-qatt fost in-nisa naqas għal 536. ċifri pożittivi wkoll dwar il-qatt fost il-persuni b'diżabilità bl-istatistika turi li fi frar l-qatt ta' persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqs b'71 meta mqabbel ma' frar tas-sena li għaddiet biex isem 215 ruħ biss jirreġistraw għax-xogħol f'din il-kategorija ta' ħaddiema. Fost l-irġiel u n-nisa kollha jirreġistraw għax-xogħol l-iktar xogħlijiet li fittxew kienu dawk marbuta ma' xogħlijiet klerikali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.